L-Air Malta għalqet ix-xahar ta' frar bżieda ta' 33% fin-numru ta' passiġġieri meta kkomparat mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ħabbru l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi f'intervista esklusiva ma' One News fejn spjega li jekk il-figuri jibqgħu jitjiebu għall-ewwel darba wara ħafna snin l-Air Malta ser tagħlaq is-sena finanzjarja mingħajr telf. Fl-aħħar 6 xhur l-Air Malta nediet numru ta' flights ġodda u nediet ukoll an intensive sales drive biex inżidu il-beħ. Aħna nemmnu fit-tkabbir. Bejn Novembru tas-sena li għaddiet sa Jannar ta' din is-sena, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru komplet tirreġistra żieda ta' 23% fin-numru ta' passiġġieri li għażlu lill-Air Malta sabiex jivvjaġġaw. Din iż-żieda hija ekwivalenti għal aktar minn 37,000 passiġġier. Jawgura tajjeb mhux biss għall-Air Malta imma anki għas-settur tat-turiżmu. Fil-fatt l-Air Malta ikkontribwixxiet għal persentaġġ qawwi taż-żieda li kellna fit-turiżmu u fl-arrivals ġewwa l-airport tagħna ġewwa frar. Preżentament, il-Ministeru tat-Turiżmu qed jadatta l-istrateġija ta' żjarat osra f'pajjiżna bilan li jattiraw turisti li jħobbu jmorru fuq btajjel osra. Short term stays ta' 3 to 5 days u għal daqstant frar qed jirnexxielna nġibu a lot of city biex ngħidlek travelers u biex nassiguraw li dan iseħħ importanti wkoll li jkollna ħafna events. Il-Ministru Mizzi semma kif il-ftehim kollettiv li ntlaħaq f'Jannar li għadda mal-Alpa kif ukoll mal-Cabin Crew tejjeb il-produttività tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru b'20%. Nassiguraw li l-ajruplan tagħna itir aktar sigħat u importanti fejn qabel forsi kien itir 7, 6, 7 u jew forsi 8 sigħat illum il-ġurnata itir bejn 12 siegħa fix-xitwa u sa 14 siegħa fis-sajf. Dan ifisser li l-kirja tal-ajruplan jibqa' l-istess, però aħna qed nifirxu l-ispejjeż fuq aktar rotot u għal-daqstant iktar nistgħu naqlew flus. Dawn ir-riżultati pożittivi qegħdin iwasslu lill-Air Malta sabiex tilħaq il-mira tagħha dik li għall-ewwel darba wara ħafna snin tagħlaq is-sena finanzjarja mingħajr telf.